Filgħodu ninsabu fil-bażi tal-Ajru tal-Forzi Armati ta' Malta fejn se nkunu qegħdin niltaqgħu mal-kru tal-din it-taqsima fejn flimkien se nkunu qegħdin nagħmlu ronda madwar il-Gżejjer Maltin u naraw fuq ix-xogħol ta' din l-iskwadra fih dan il-Forzi Armati ta' Malta. L-ajruplan Hawker Beach King Air B200 huwa wieħed mill-iġdet ajruplani tal-iskwadra tal-Ajru tal-Forzi Armati. Huwa magħmar bl-iktar teknoloġija avvanzata, kapaċi jipprovdi immaġini bir-radar u bl-infrared li jindikaw attivitajiet illegali fil-baħar u fuq l-art sa diversi mili l-bogħod. Permezz ta' satellita l-informazzjoni miġbura bord l-ajruplan tiġi trasmessa lejn il-bażi għal analiżi immedjata. Wara li l-ajruplan jinħareġ mill-hangar, il-kru tal-Hawker Beach King Air, 6 membri tal-ekwipaġġ, il-pilota, kopilota, il-Mission System Operator u żewġ osservaturi joħorġu fuq l-apron għal-ħidma u sorveljanza fuq il-baħar. Il-Maġġur Mark Said li mexxa t-titjira jagħti l-ewwel istruzzjonijiet lill-ekwipaġġ u jispjegalna se jiġri. Ħanaħdmu hekk tas-soltu. Brinkata tagħmel pre-flight, inti tagħmel pre-flight tal-affarijiet tiegħek ġewwa sensors, okay, qabel qed ikkonferma full fuel. Pre-flight u full fuel. Full fuel proset. Li ħanamlu brinkat ħada jur mal-ajruplan, nistennew jikkonferma li kollu sew, u mbagħad nagħmlu l-briefing ta' qabel il-flight. Okay. Kif taf il-flight hija flight qasira, għandna mmorru niċċekkjaw kuntatt li tawna dal-lejl. Naraw naqra x'hemm mażatt u mbagħad nieħduha minn hemmhekk. Qabel it-tluq isir il-pre-flight billi jiġi ċċekkjat kull parti tal-ajruplan. Qabel ma nitilgħu fuq il-King Air, il-Maġġur Mark Said jispjega l-proċeduri f'każ ta' emerġenza. Pre-flight brief, mela. Inti ħadkun qiegħed fil-pożizzjoni Mission System Operator, ħajkollok il-Lieutenant Karwana ma' ġembek, it-tnejn tal-press ħajkunu għodin wara. Alright? F'każ ta' emerġenza, jekk ikollna xi ħaġa mal-art se nieqaf, jekk ikollna ħroq, kien ħroq ikun qed fuq naħa tax-xelluk, ħaniftħu l-emergency exit on the right hand side, jekk ikollna ħroq fuq naħa l-oħra, ħaniftħu l-biba prinċipali. Il-bibien jinfetħu minn din il-persuna, okay? Bombardier Borġ. Mela, biex joħorġu, intom toħorġu l-ewwel, inti issegwihom, Mark inti bħala co-pilot jien l-aħħar wieħed. Jekk taraw li barra, sinjal li kulħadd jgħid barra mill-ajruplan. Kif toħorġu barra mill-ajruplan? Tridu timxu distanza kontra r-riħ u titbedu mill-ajruplan. Tajjeb, dik miftema. F'każ ta' ditching, okay, toħorġu mill-biba li jiftaħ Bombardier Borġ. Waqt it-take-off u landing irridkom marbutin u marridkom laqat tneħħu il-life jackets minn fuqkom. Miftemin? Tajjeb, miftemin. Apparti minn hekk, enjoy the flight, ħadkun flight ta' rutina għalina. Jispjegalna il-fejn se ntiru. Din, jiġifieri m'hemmx għalfejn tinkwetaw, ħammorru, inizjalment nibqgħu 4000 pied, u mbagħad ninżlu 1000 jew 500 pied skont l-eżiġenzi, insibu l-kuntatt, nirrapportaw, jgħidulna u se nibqgħu fl-erja jew le, jekk jgħidulna biex nibqgħu fl-erja, nibqgħu kemm hemm bżonn. Nitilgħu abbord l-ajruplan. Fuq l-ajruplan, il-preparamenti qabel it-tluq. Nimonitorjaw l-ITT u neħduha minn hemmhekk. Alright, tlaqna area clear in-naħa tiegħek? Clear. Tlaqna. Wara li jingħata il-permess sabiex ikun jista' jtir, nibdew it-taxiing.
nitilgħu għal madwar 4,000 pied u nerħulu l-barra minn Dellimara għal sorveljanza fuq numru ta' vapuri li hemm sorġuti. Permezz tal-monitors u filmati miġbudin bl-infrared, l-iskwadra tkun tista' tissorvelja ferm aħjar dak li jkun għaddej fuq il-vapuri u anke tkun tista' tiġi innotata jekk qed issir xi ħaġa illegali. Ir-rwol prinċipali tal-iskwadra tal-ajru permezz tal-King Air huwa s-sorveljanza tat-territorju nazzjonali li jibda fuq l-art u fil-każ ta' Malta jestendi għal fuq il-baħar. Ix-xogħol jikkonsisti wkoll minn salvataġġ fil-Flight Information Region li huwa wieħed kbir. Waqt li nkunu fl-ajru, rapport li hemm dajsa bl-immigranti irregolari. Permezz tal-immaġni bl-infrared, il-kru jissorvelja d-dajsa u jaraw li ħadd mu qed jitlob għall-għajnuna. Inkomplu għaddejjin bir-ronda u ftit ħin wara tgħaddi wkoll lanċa tas-salvataġġ tal-Gwardja Kostiera tal-Italja. Ftit ħin wara jgħaddi wkoll helikopter tal-istess Gwardja Kostiera Taljana. Okay. Wara li r-ronda tirriżolta b'mod negattiv u ma kienx hemm għalfejn aktar sorveljanza, il-kru jingħata l-ordni sabiex jirritorna lura l-bażi. Wara li jillandja, l-ajruplan jerġa' jiddaħħal fil-hangar u hemmhekk issir spezzjoni fuq sabiex ikun osservat jekk saru xi ħsarat ħalli l-ajruplan ikun lest biex itir f'kull eventwalità li tista' tinqala'.